Ix-xahar ta' Awwissu mmarka żieda drastika fil-ġar tal-passiġġieri għal Malta Public Transport, kif din ġarret aktar minn 5 miljun u 200 elf passiġġier. Dan fisser żieda ta' 11% fin-numru ta' passiġġieri meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena illi għaddiet. Fil-fatt, l-ikbar żieda ġiet innutata minn dawk il-passiġġiera li għandhom it-tal-linja kard personalizzata, kif dawn it-tip ta' passiġġiera użaw tal-linja 12% aktar mill-istess xahar tas-sena 2017. Intant l-iktar jum bieżel kien it-8 ta' Awwissu, biktar minn 186,000 passiġġier jużaw il-karozza tal-linja f'jum wieħed biss. Fil-fatt dan huwa rekord ieħor kif l-aktar jum bieżel sa dakinhar kien wieħed fl-2017 li kien ra 164,000 passiġġier jużaw il-karozza tal-linja. F'kummenti dwar din l-istatistika l-General Manager ta' Malta Public Transport Konrad Pule qal li dawn in-numri jikkonfermaw iż-żieda fil-fiduċja u l-popolarità fis-servizz offrut. Żied jgħid li jinsab sodisfatt li l-isforzi li qed isiru ta' kuljum fir-rekrutaġġ ta' aktar ħaddiema u fl-investiment f'iktar vetturi qed iħallu l-frott. Fakkar kif apparti r-rotot skedati qed jiżdiedu l-frekwenzi permezz tal-linja direct biex ikunu moqdija dejjem aktar numru akbar ta' passiġġiera.